Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Periċikalaxxone jemmen li l-kisbiet li jagħmel il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u dawk tal-Kunsilli Lokali f'Ġunju għandhom jiġu attribwiti għax-xogħol kbir li qed iwettaq Bernard Grech, ħidma li qed tiġi rikonoxxuta anke minn nies kif wera l-aħħar survey tal-Malta Today. Dan ħareġ minn intervista li jagħmel il-ġurnalist Karla Zoppardi mal-istess Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fejn ġie diskuss il-futur tal-Partit Nazzjonalista, il-finanzi tiegħu u tmexxija tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Elix Periċikalaxxone insista li l-votanti qed jifhmu li hemm bżonn ta' bidla radikali fil-governanza tal-pajjiż, iżda saħaq li l-Partit Nazzjonalista qed iżomm saqajh mal-art minkejja li stħarriġ wara li ieħor qed juri titjib kontinwu fil-prestazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Bit-titli tal-ġimgħa fil-midja lokali dominati mill-kontroversja dwar il-bidliet fil-pjani lokali, il-Viċi Kap Nazzjonalista saħaq li huwa ħażin li l-Gvern qed jipprova jaħrab mill-konsultazzjoni pubblika dwar il-bidliet proposti. Aktar u aktar issa li ġie żvelat li l-Ministri kollha kienu konxi b'dawn il-manuvri ta' Robert Abela propju għaliex il-bidliet ġew ppreżentati lill-Cabinet.